Knediet l ewwel edizzjoni tal-Premju ta' Sostenibilità tal-Intraprizi, premju organizzat mill-Ministeru għall-Investiment u e Negozji Żgħar b'kollaborazzjoni ma' ċentru ta' Teknoloġija Aktar Nadifa u l-Università ta' Malta. Ġefri Buġeja, direttur tal-iskemi għall-Intraprizi, spiega kif il-premju għandu lan li promuvi u jipremja l-inizjattivi sostenibli li ħadu negozji fl-oqsma soċjali, ambientali u ekonomiċi. Kem, għet jinvolvi l-impiegati fil-proċessar, fil deċizjonijiet kif ukoll jiena ta' training l-impiegati minnum minnfusom. Jew inkella jwet ta' xie corporate social responsibility. Meta ħarsu lejn il-lat ekonomiku u ambientali moruħafna ħafna fl-imkien. Għaxe kumpanija ħatkun sostenibli mill-lat ambientali tkunet kontribuċi u wkoll fl-lat ekonomiku. L-applikazzjoni tjal u fil-31 ta' meju tul dan il-periodu se jisiru sessjoniet informativi biex jgħinu l-kumpaniji jimlew l-applikazzjoni. Il-ministru Chris Cardona sosna li fil-wakt il-premju irrikonoxxi l-inizjativa se jkun sors biex inċentiva ħidmet il-kumpaniji. Naraw kif kumpanji li huma mażar, li huma micro, dak li huma small and medium enterprises, ikollhom pjattaforma b'saħħitha ta', ta sostenibilità ekonomika, ambientali u soċjali. Um, u hafna, u um, reali, l din naraw per dawn l-awards li ninċentivaw aktar li dawn il-kumpaniji biex jitlu iżjed f'dan is-settur li l-internazjonalment internazzjonalment huwa importanti ħafna biex ukoll jikontribwixxu mod reali lejn is-sostenibilità ta' fl-intrapriża tagħhom.